Gvern ġdid nazzjonalista jrid li l-familji Maltin u Għawċin jgħixu f'ambjent isbaħ li verament ikollna pajjiż fejn kull wieħed u waħda minna jilħaq l-ambizzjonijiet tiegħu. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni Bernard Grech f'konferenza tal-aħbarijiet tnejn filgħaxija wara r-replika tal-budget fejn tenna li dan kien budget għallhom biss, budget illi injora l-kollox il-ħtiġijiet tal-ġenerazzjonijiet futuri. Il-viżjoni ekonomika tagħna isserraħ fuq il-konvinzjoni li gvern ġdid nazzjonalista bis-saħħa tal-poplu biżel u kapaċi ser jirnexxilna nattiraw investiment. Tul il-konferenza indirizzata wkoll mill-kelliema għall-Finanzi Mario De Marco u l-kelliema għall-Ekonomija Kristi De Bono, Bernard Grech saħaq li fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista jaqbel maż-żieda fil-pensjonijiet, insista li hemm bżonn inwaqfu s-serq minn fuq il-kontijiet tad-dawl. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li pajjiżna jeħtieġ investimenti ġodda u l-Gvern imexxi minnu se jkun qiegħed jagħmel propju dan. Bernard Grech saħaq illi bidla b'viżjoni tfisser illi l-ambjent jingħata l-importanza li tixraqlu illi kull Malti u Għawċi kollu l-opportunità li jgawdi l-familja f'bilanċ konkret bejn ix-xogħol u l-ħajja. Dan kollu għal Bernard Grech għandu jitwettaq bit-tmexxija ta' għaqal u prudenza fejn l-interessi ta' kull ċittadin ikunu mħarsa b'mod serju u fejn kull wieħed u waħda minna ikollna aktar ħin f'idejna u inqas stress b'aktar opportunitajiet ta' xogħol. Mario De Marco min-naħa tiegħu insista li l-Partit Nazzjonalista huwa wieħed proattiv li se jaħdem għal niċed ġodda ekonomiċi bġid li jitqassam b'mod ekwu u ġust. Iżda dan isir biss bil-bidla li verament tixraq lil pajjiżna. Bidla ma tkunx biss inevitabbli, iżda dik il-bidla saħansitra hija neċessarja. Għalhekk illum l-appell tagħna huwa għall-bidla viżjoni għal pajjiżna. Kristi De Bono saħqet li l-Gvern ġdid Nazzjonalista jassigura li joħroġ lil pajjiż mill-grey listing fl-iqsar żmien possibbli fil-waqt il-insaħħu l-industri u s-servizzi f'pajjiżna l-ġejjieni li joffri sigurtà u serħan il-moħħ lill-familji Maltin u Għawċin. Gvern ġdid nazzjonalista għandu l-kredenzjali kollha biex flimkien mal-imsieħba soċjali u l-stakeholders ikkonċernati u anke mal-oppożizzjoni inneħħu din il-mażra mon pajjiżna, mon in-negozjanti u mon il-bankiera. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech saħaq li flimkien nistgħu nwettqu il-bidla b'viżjoni li gvern ġdid immexxi minnu twassalna għal Malta li verament jixraq lil uliedna. Inti magħna moħħok mistrieħ li se jkollok gvern missier li jaf imexxi bil-għaqal u int timxi l-qudiem. Dan huwa il-pjan tagħna viżjoni. Din hija l-bidla viżjoni li jiena qed inwedek u flimkien jekk tagħtina l-fiduċja se nkunu qegħdin inwettqu. Għamel kuraġġ, kun il-bidla flimkien magħna mal-Partit Nazzjonalista inti tista' twellet Malta ġdida. Francesco Catania, Net News.